Fidejk innerħi ruħi, inti ħlisni, mulej Alla tas-sewwa. Din il-frażi nħossa tapplika ħafna l-ħajti. L-ewwel nett jiena persuna li nħobb nikkontrolla kull aspett f'ħajti u m'għandix paċenzja hekk, irrid xi ħaġa rrida issa u mhux ħanistenna liha. U minħabba dan il-fatt f'dan l-aħħar snin x'inhu ngħid illi fil-verità l-affarijiet ma jiġux hekk u mhux kollox imur kif trid int. Kont veru f'post ħażin mentalment, ħassejt nħuta barra mill-ilma fil-kors tal-liġi fejn rajt illi kulħadd ta' madwari bħal qisu jaf xi rid u jiena hemmhekk ma toġobniex il-linja. Il-mument fejn jiena għandu ngħid li ma jistax ikun li ma nistax nikkontrolla, afdajt falla u bdejt nitlob kien il-mument fejn l-affarijiet qishom waqgħu f'posthom. Spiċċajt fil-ġurnaliżmu u nista' napplika l-studji tiegħi tal-liġi fix-xogħol. Mulej, xi drabi niġi ħdejk u nofrilek ix-xewqat, l-idejat u l-pjanijiet tiegħi. Enni biex jiena nissuġġerixxi anqasilek x'għandek tagħmel u minflok nintelaq aktar f'idejk mingħajr reżistenzi żejda.